Pajjiżna ser jibqa' miex il-qudiem konvenzjoni sabiex ikompli jinħoloq il-ġid. Ġid għal skop kif sejjaħlu l-Prim Ministru Prosperity with a Purpose. F'Santa Venera, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem fejn irid iwassal il-pajjiż għall-ġenerazzjoni li jmiss. L-aspirazzjoni tiegħi u tal-gvern li mmexxijin hija li l-ġenerazzjoni li jmiss tkun l-iktar ġenerazzjoni sinjura li qatt kien hawn Malta, l-iktar ġenerazzjoni libera li qatt kien hawn Malta, l-iktar ġenerazzjoni bid-drittijiet illi qatt kien hawn Malta, l-iktar ġenerazzjoni kosmopolitana li qatt kien hawn Malta, l-aktar ġenerazzjoni ta' Maltin gburin pajjiżhom Maltin illi qegħdin jgħixu pajjiżhom ġid bla preċedent. Dwar ir-rapport Pana ppubblikat din il-ġimgħa Joseph Muscat sostna kif is-sistema Maltija ta' tassazzjoni hija skont il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru rimarka wkoll il-fatt li l-ġimgħa d-dieħla l-Parlament Ewropew se jkun qed jiddiskuti lil pajjiżna. Nirrispetta xtejt il-Kummissjoni Ewropea, nirrispetta xejn il-Kunsill Ewropew, nirrispetta xejn il-Parlament Ewropew. Ħadd mu ħajpretendi imma li ngħidu iva għal kollox. Aħna nirrispettaw, naraw fejn għandhom raġun, nikkoreġu l-ħafna affarijiet żbaljati illi qed jiġu mitmuwa minn hawnhekk, qed jiġu mitmuwa minn nies fih dan l-oppożizzjoni, il-kap tal-oppożizzjoni qatt m'għandux kontroll fuqhom. Il-Prim Ministru Muscat tkellem dwar id-direzzjoni tal-Partit Laburista li jkun hemm favur pajjiżu dan b'kuntrast mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li spjega kif din qabżet il-linja għal aktar minn darba. U din hija linja illi bħalissa l-Partit Nazzjonalista ħanejt mhux kollu għax jien nemmen. U hekk ħanejt xi ħaġa li nemmena jien personalment. Jien nemmen illi l-kap tal-Oppożizzjoni ma jaqbilx ma' din il-linja. Nemmena. Nemmen il-kap tal-oppożizzjoni ma jridx jisegwi din linja. Qatt m'għandux is-saħħa fuq il-partit tiegħu biex jordna 2, 3, 4, 7 min-nies biex isegwu il-linja tal-interess nazzjonali. U jien ngħidu l-kap tal-oppożizzjoni mill-ġdid get a grip. Aqbad lill-partit tiegħek, aqbad lill-oppożizzjoni tiegħek u mexxihom fejn trid int u mhux jmexxuk huma fejn iridu huma. Quddiem in-negattività mill-oppożizzjoni, il-Prim Ministru saħaq li l-poplu jistenna li l-Gvern ikompli jwettaq il-viżjoni tiegħu biex pajjiżna tassew jinbena aħjar għall-ġenerazzjoni li jmiss. Tajjeb kemm hu tajjeb dan mhuwiex l-aqwa żmien, l-aqwa żmien għadu ġej. Għadu ġej. Għaliex ix-xogħol għadu ġej, il-ġid għadu ġej, il-ħidma għadha ġejja u verament ħallestu lil pajjiżna għall-ġenerazzjoni li jmiss.